Se jkun propost li għadit volontari jkunu obbligati jirreġistraw mal-Kummissarju għall-Organizzazzjonijiet Volontarji. Dan white paper li mistennija toħroġ fi ftit ta' żmien biex iġġib emendi importanti flat dwar l-organizzazzjonijiet volontarji. Bekk ikun hemm regolarizzazzjoni ta' dan is-settur fejn sa issa reġistrazzjoni kienet biss għażla b'numru ta' benefiċċji. Il-Kummissarju għall-Organizzazzjonijiet Volontarji, il-Professur Kenneth Wayne, issostni r-regolarizzazzjoni se tfisser sarħan il-moħħ għan-nies. Naħseb li importanti li kull min jagħti flus ikollu moħħu mistrieħ, alright, illi il-flus li qegħdin jagħtu imorru għal kawżi li qegħdin jagħtu għalihom. Barra minn hekk jemmen li minkejja li forsi jżid xi ftit il-pis fuq l-organizzazzjonijiet, fl-aħħar mill-aħħar se jkun tajjeb għalihom ukoll. Jekk jiena jista' jkolli fiduċja illi l-flus li qiegħed nagħti l-għajnuna li qiegħed nagħti qed tmur fejn suppost li għandha tmur, jiena d-dispożizzjoni tiegħi tkun mhux li nagħti inqas imma li nagħti iktar, li ngħin iktar. Sa issa biex organizzazzjonijiet volontarji jirreġistraw kellhom l-inċentivi jkunu jistgħu jitlu fi skemi u fondi tal-gvern. Dina fl-opinjoni tiegħi ma ħadmitx, naħseb illi wasal iż-żmien illi tkun mandatorja illi l-għaqdiet volontarji kollha dawk kollha jikkwalifikaw skont il-liġi bħala għaqda volontarja jirreġistraw mal-Kummissarju biex ikunu accountable bħal kulħadd. Reġistrazzjoni obbligatorja anki għaqdiet volontari li jaqgħu direttament taħt l-awtoritajiet ekklesjastiċi li kellhom direttiva ma jirreġistrawx jitqiesu bħala qdiet volontarji oħra u jirreġistraw. Se jsiru anki emendi oħra li jagħtu aktar poteri l-Kummissarju biex jiżgura li l-flus miġbura minn dawn l-entitajiet jintużaw sew u jmorru għal anijiet ta' organizzazzjoni u mhux bnadi oħra. Wayne insista li bekk anki charity shops li issa m'hemmx regoli għalihom ikunu regolarizzati. Vodruna xej fil-liġi li jirregolarizza dawn l-entitajiet illi jitmexxew in essens f'mod kummerċjali. Imma qegħdin vordiri jaddu flus qegħdin jiffinanzjaw għaqdiet li suppost li mhumiex kummerċjali. Allura hemmhekk irridu naraw x'inhu li huma mixin sew. Hemm ħsieb li biex kollox ikun ċar jinħoloq database ta' dawn l-organizzazzjonijiet li jkun disponibbli online. Tenna li Malta għandha storja u kultura qawwija ta' volontarjat u importanti li naraw li l-affarijiet isiru sew b'tisħiħ fis-settur volontarju u s-soċjetà ċivili.